Fil-ħallija l-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li jipprivatizza l-parkeġġi kollha ta' pajjiżna. Saħaq li diġà qed jintqal li hemm min irid li akkosta kollox jieħu tmexxija ta' dawn il-parkeġġi. F'dan il-kuntest il-Partit Laburista kien jistenna li l-Gvern joħroġ parametri dwar il-ħlasijiet il-ġodda għall-użu ta' dawn il-parkeġġi. Dan iżda ma sarx u l-Gvern mhux jippermetti li r-regoli tas-suq joħolqu l-bilanċ. Imma ma tistax tagħti monopolju lil persuna waħda madwar il-pajjiż kollu tneħħi l-għażla u tgħidlu ċċarġja kemm trid int, dik hija irresponsabbiltà grassa min-naħa tal-Gvern. Kien hawnhekk li l-mexxej Laburista saħaq li minħabba li t-tender għall privatizzazzjoni tal-parkeġġi għalaq fis-26 ta' Ottubru, it-tnejn meta jkun qed jiltaqa' l-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra għandu bħala l-ewwel xogħol tiegħu jiddiskuti l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni fil-jiem li għaddew dwar din il-kwistjoni. Qed nistennew illi għada il-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra jiddeċiedi li l-ewwel xogħol li niddiskutu bħala Parlament tkun din l-issue. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa favur l-inizjattiva tal-privat sakemm ikunu mħarsa l-interessi tal-konsumaturi u ma jinħolqux monopolji ġodda. Is-settur privat magħna jaf fejn hu. Jaf li nemmnu fis-suq. Jaf li nemmnu li għandna nħolqu aktar kompetizzjoni. Jaf li nemmnu li rridu niftħu il-bibien tas-swieq tagħna. Jaf imma s-settur privat li maħniex favur il-ħolqien ta' monopolji ġodda. Aħna favur il-ħarsien tal-konsumatur. Joseph Muscat temm jgħid li l-familji u n-negozji jafu li din il-kwistjoni tolqothom fil-laħam il-ħaj u li b'dak li qed jagħmel il-Partit Laburista qed jgħin biex il-ħwienet u n-negozji żgħar ma jintlaqtux aktar ħażin. Kien nhar il-ġimgħa li l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni biex il-Gvern jirtira s-sejħa l-privatizzazzjoni tal-parkeġġi għal 10 snin u dan għaliex is-sejħa saret mingħajr ebda konsultazzjoni kif ukoll minħabba l-fatt li qed tinħoloq inċertezza dwar l-ispejjeż ġodda li se jkunu qed jiffaċċjaw il-familji.